e Rabaium da novena dell'Espírito Santo. Kim nimmulej Spiritu Qaddis. Meta nħares lura lejn it-tliet tim li għaddew, ma nistax ma nindunax li ġa għaraft kemm ħajti se tkun isbaħ meta minn qalbi. Mhux għax isforsajt jew biex neħles minn problemi, nasal biex intik il-permess sħiħ biex taħkimni kollni kemm jiena. Din il-kapaċità li jiena nista' nara is-sitwazzjoni bl-istess ħarsa tiegħek. Bħal ma tara inti dejjem bil-qies li trid tagħtini inti f'dak il-mument u għad-dun l-ieħor tiegħek tal-erf tas-sew. Min mulej? Spiritu Qaddis għandu erf akbar minn tiegħek. Min hawn għarif aktar minnek. Imma għaliex naħli tant ħin infittex lil xi ħadd idawwalni meta inti tant ħerqan li tagħtini d-dun li għandi tant bżonn. Kemm għandi bżonnok li tikkonvinċini li qed tix nuża ħini ħalli nitgħallem nisma' lilek. Imma għaliex nagħti daqshekk importanza lill-flus, is-sess, il-ħakma fuq l-oħrajn l-intellettwaliżmu. Tlellix li ma jagħtinix li farka ta' qawwa din il-qawwa li tagħtinien. Imma għaliex naħli tant ħin naħseb fil-flus meta Ġesu wegħdni missier li jipprovdili. Xi jiswa l-bniedem jirbaħ id-dinja kollha u mbagħad jitlef ruħu. Kif inhu possibbli li jien qed ngħaddi daqshekk ftit ħin biex noqgħod nisma' lilek? Forsi għax hemm nuqqas ta' fidi fija. Ejni nifhem. Tieni d-dun tal-fehm mulej. Urini triq mexi ngħid dawn qattis.